Senjuri, nselmilkom il-ġdid u grazzi tal-li għattu magħna l-ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet fuq l-istazzjon 1 fejn jiena flimkien mal-kollega Nolin se nkunu qegħdin naġġornawkom dwar aktar aġġornamenti dejjem b'doża politika. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar ir-riformi fil-qasam tal-ġustizzja. Riformi li kien gvern laburista, amministrazzjoni laburista mill-2013 il hawn illi kellha l-kuraġġ li twettaq diversi riformi fil-qasam tal-ġustizzja. Nsemmi uħud minnhom bħal l-għażla tal-ġudikatura fejn qabel kienet biss fidejn il-Prim Ministru jqum filgħodu jagħżel il-maġistrati jew jimħallefu, illum il-ġurnata nafu li għandna bordijiet indipendenti li jagħmlu l-għażla tal-ġudikatura indipendentament minn dak li jgħid il-Prim Ministru, inkluż ukoll il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. Jien semmejtilkom żewġ eżempji biss, ħanħalli fidej Nolin għaliex fil-ftit minuti li se nkunu qegħdin naqsmu magħkom se nagħtikom iktar informazzjoni dettaljata, però dejjem konċiża ta' uħud mir-riformi li l-Gvern Laburista wettaq mill-2013 il hawn, riformi koraġġużi li l-ebda amministrazzjoni preċedenti ma kellha l-kuraġġ li twettaq. Insegwu flimkien. Gvern Laburista wettaq riformi kbar fil-qasam tal-ġustizzja, riformi li ġabu differenzi kbar f'dan is-settur tant importanti. Ħanfakkarkom xi ftit minnhom. Il-maġistrati u l-imħalfin jinħatru minn kummissjoni indipendenti. Fi żmien il-Partit Nazzjonalista, il-maġistrati u l-imħalfin kienu jinħatru direttament mill-Prim Ministru. Il-Kummissarju tal-Pulizija issa jinħatar wara sejħa pubblika u jgħaddi mill-iskrutinju tal-Parlament. Fi żmien il-PN dan ukoll kien jiġi appuntat mill-Prim Ministru. Gvern Laburista neħħa l-preskrizzjoni fuq il-politiċi. Dan ifisser li tneħħiet il-liġi tal-preskrizzjoni għal politiċi dwar reati brabta ma' korruzzjoni. Il-liġi tal-whistleblower iddaħlet fis-seħħ dan bilan li toffri protezzjoni lil min jikxef atti ta' korruzzjoni. Illum għandna l-akbar korp tal-ġudikatura fl-istorja b'4 maġistrati addizzjonali. Dan minn barra li nħolqot sessjoni speċjalizzata għall-inkjesti. Taħt Gvern Laburista għandna wkoll l-akbar numru ta' ħaddiema fil-qorti jassistu lill-ġudikatura, inkluż mal-100 avukati li jservu ta' court attorneys u assistenti ġudizzjarji. Issaħħa wkoll l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali b'70 avukat prosekuturi. Dawn jaħdmu flimkien mal-Pulizija meta jitressaq xi ħadd akkużat il-qorti. Barra dawn hemm ħafna u ħafna aktar riformi. Din id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-ġustizzja. Gvern Laburista saħħaħ u qed ikompli jsaħħaħ il-qasam tal-ġustizzja. Bħal dejjem, wara dik l-analiżi, nħallu fidejkom intom it-telespettaturi ta' Wan taqribna sabiex tagħmlu il-ġudizzju tagħkom tarblu l-fatti li għaddejnilkom aħna u taraw intom il-kontrast bejn kif kien jitmexxa l-qasam ta' ġustizzja fi żmien amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Nazzjonalista u kif qed titmexxa llum il-ġurnata taħt amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Laburista. Għalissa grazzi tal-li kontu magħna, aħna bħal dejjem mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija, ftit minuti magħkom it-telespettaturi, nżommukom aġġornati dwar uħud mill-aħbarijiet politiċi, naġġornawkom ta' kuljum dak li jkun għaddej dejjem b'doża politika. Nfakkarkom ukoll teħtlu fuq il-Facebook page tagħna qribna hemmhekk tistgħu issibu uħud mill-filmati li ntellaw ta' kuljum u żommu ruħkom aġġornati ukoll. Grazzi tal-li kontu magħna, għalissa nselmilkom u grazzi.